Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddeċida li jqabbel ix-xiri ta' konkrit tal-Mater Dei, sptar li sewa l-pajjiżna aktar minn 600 miljun euro ma' xiri ta' friġġ difettuża. U għamel dan il-paragun waqt intervista fuq Radio 101 il-ħadd filgħodu. Jekk inti tmur tixtri friġġ, jekk wara jirriżulta li di ma taħdimx sew, għandek dritt li inti toħodha lura. Iżda differenti minn xiri ta' friġġ fil-każ tal-konkrit inferjuri ta' Mater Dei, il-Gvern għandu qudiemu waiver li kien iffirmat fl-2009 li ma waiver jagħmilha aktar diffiċli biex il-Gvern ifittex lill-kuntrattur. Busuttil kien aktar komdu jsejjaħ dan il-każ bħala paraventu, l-istess bħal m'għamel f'Jannar li għadda wara li kienu ħarġu fatti ġodda fl-iskandlu taż-żejt. U ma nistennix illi l-Gvern jipprova jagħmel paraventu. Għal darbohra Busuttil infex f'attak personali kontra l-eks imħallef Filip Xiberras li mexxa l-inkjesta dwar dan il-każ. Imħallef li kien ħattru l-eks Prim Ministru Edifen Ekadami. Xtaħwit ta' nies u di titajdilha inkjesta independent. Wara li din il-ġimgħa Martin Xikluna, iċ-Chairman tal-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Avanzata Wola qal li mhux minnu l-bidliet fl-avviż legali saru biex jifavorixxu l-università partikolari u jikkonferma li mhux se tonqos il-kwalità, Busuttil qed jagħżel jibqa' dej b'kampanja kontra l-pluralizmu fl-edukazzjoni terzjarja. Fejn qegħdin naraw illi il-Gvern qed ibaxxi l-standards tal-edukazzjoni biex jaġevola lil xi ħadd.